Is-Sinjura Monique Cauchi hija winner oħra ta' 6 Week Challenge li għadu kemm għamilna riċentament. Qabel xejn, congratulations Monique. Grazie. Mela, Monique hija waħda mill-winners għal-raġuni illi hi jew tilfet ammont ta' weight jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimati għadha kemm għamlet tal-imot li naħsbuha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollhom tgħidilna naqra. Monique, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tgħid għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt inbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla jisib bqajt tqila. U jiena m'iniex imdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u għedt le ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li solvuhom u issa qed naħseb għalija nnifsi. Istess problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħaseb ismi. Li rnexxiela qed welcome to give it a try. U hekk għamilt. Bażikament So that's all for. Mela, issa, ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċiedi tibda l-programm, qabel xejn qed tgħidilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela u fejn għażilt dan il-programm u forsi xogħġbok f'dan il-programm li ħassejtu li jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xi kont jiena tieħla, so ovvjament ħadd għaliha. U naf jiena bħala persuna kien determinata. So jekk jiena jekk ngħid qed nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena, ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija nħobb li wara ħafna ġejjien, ħaxix ma naf xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt ma jiena li possibbli li ħassir, però jiena nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina miegħi nnifsi u ddeċidejt illi mmorru għalija. Niġi għalija. Għażilt dan il-programm għax it-trainers kollha ħanaq tal-ħadbarhom, it-trainers kollha huma vera dedikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu klass tagħhom jgħidu jkollhom klass isib familja magħhom. Napprezzaw ħafna. Monique, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn li jinbidlu. Tajjeb, inti x'parita tagħhom u anke forsi nistgħu nies li jgħidu ma' Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies? Il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar lil dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma nafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukkja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti is-soltu jien naf titrenja sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġu bir-riżultat. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi kienu mdorri dik is-sija training ma nafx darbtej fil-ġimgħa, tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtlek xaħjar nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija tal-ġem. Għal raġuni waħda, għandi tifla għadha toddler, ħin m'għandix, qed imur dar insajjer, meta nsajjer, biex nitfalla x'kisma dir-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġaħem malx nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum inti qed taqta' anke ftit imbarazzijiet wara. Prosit tassew, m'għandix iktar nistaqsik għax għall-lajb inti kettilna kollox. Monique, bħala waħda mill-winners tagħna, ħanippreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk tagħmlu iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani kbar minni wkoll. Mela, mill-ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jgħidlek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni. Tajjeb, apparti minn hekk, Monique, nawguralek illi dawn l-ewwel sitt ġimgħat kienu l-ewwel sitt ġimgħat tal-vjaġġ ta' fejn li nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba, l-ewwel sitt ġimgħat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax inkella r-riżultati ħajġibdew sejrin.
in reverse, dik importanti. Proset minn ġdid, Monique. Grazie. Proset tassew.